Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonfermaw li fuq tem ta' sena ir-rata ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol żdiedet b'5.5%. L-aktar persuni milquta kienu persuni konsidrati bħala vulnerabbli, fosthom għaliex għandhom aktar minn 45 sena jew għaliex huma persuni b'diżabilità. Sa ftit ta' żmien ilu dawn kienu jiġu mejjuna biex isibu posthom fid-dinja tax-xogħol permezz tal-Employment Aid Program li iżda bħalissa jinsab sospiż. L-istess kif issa jinsab sospiż ukoll il-Work Trial Scheme.Skema li kienet offruta mill-ETC biex tgħin persuni li jkollhom nuqqas ta' esperjenza fis-settur. Din l-iskema kienet taħdem billi min jirreġistra jitpoġġa l 12 ġimgħa taħriġ ma' kumpaniji privati jew parastatali u l-ETC tagħtihom nofs il-paga minima. Kull min jieħu l-benefiċċji soċjali kien seta' jibqa' joħodhom. Din is-sospensjoni se taffettwa l-aktar liż-żgħażagħ u adulti li ilhom aktar minn sena jirreġistraw u li skont l-aħħar statistika tal-NSO ukoll żdiedu sinifikament fuq is-sena li għaddiet. Wara l-aħbar li twaqqaf l-Employment Aid Program, il-ġartju qalet li hu diffiċli li temmen ir-raġunijiet li nataw, fosthom li kien hemm ħafna applikazzjonijiet u li min iħaddem ma kienx interessat.